L-edukaturi bħala dawk li waslu l-politika edukattiva hija l-politika l-ġdida li tnediet biex l-edukaturi jkunu parti integrali fit-teħid ta' deċiżjonijiet. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni Matthew Vella qal li Transformation Hub se jibda jaħdem minn post temporanju fl-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla u l-ewwel suġġett diskuss mal-edukaturi, mal-ġenituri u mal-istudenti se jkun il-homework. Il-Malta Education Foresight Forum se jkun mibni fuq 3 pilastri: Steering Group, Network ta' Esperti u Transformation Hub. Qed naraw li verament b'mod sħiħ inħadmu l-prinċipju tal-persuna fiċ-ċentru fil-waqt li nużaw l-għodot ta' trasformazzjoni u l-aspett ta' strategic foresight. Aħna qed naraw li jkollna sistema aktar maquda mill-edukaturi kollha għall-ġenituri, għall-istudenti tagħna flimkien ma' stakeholders għal xiex. Għaliex aħna rridu naħdmu flimkien, rridu nkunu komunità waħda li twassalna l wieħed li jkollna sistema edukattiva li tiżviluppa persuni holistiċi, ċittadini li għandhom il-valuri, prinċipji differenti u bekk ikollhom il-ħiliet neċessarji. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-politika tagħti vuċi lill-edukaturi wara stħarriġ li sar mal-għalliema li wera li hemm bżonn ta' aktar konsultazzjoni fil-proċess edukattiv. Bħala gvern narfu l-fatt li hemm il-laċċ hemm l-aptit minn diversi setturi li bħala pajjiż nagħtu l-għodda l-itfal tagħna sabiex ikunu preparati għall-opportunitajiet tal-futur. U biex nagħmlu dan kollu naħseb li huwa kruċjali li l-edukatur ikun ċentrali anke fil-mod kif wieħed jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu marbuta ma' dik li hija tfassil tal-politika għal dan is-settur. Mistoqsi minn TVM News dwar in-negozjati tal-ftehim kollettiv tal-MCAST, il-Ministru Grima qal li hemm laqgħat skedati, qal li l-partijiet sabu punti taqbil u li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jitjiebu l-kundizzjonijiet biex illum qabel għada jintlaħaq qbil fuq dan il-ftehim għall benefiċċju tal-edukaturi u l-istudenti.